Fil-fatt, ħallin il-qawissa kif għattilkom aktar kantanti u mill-lifta sibtek jinżlu propju Jona Dalli u Karen De Battista. Kemm qed nieħu gost dal-programm, kemm qed niskopri affarijiet dal-waqt għandna lil-gaja, għandna naraw il-messaġġ tagħha Lejla Junior u kif ukoll nawguraw ukoll il-Federica Lejla ukoll hello, kif aħna? Karen u Jona. Però qed taraw li hawnhekk għandna dassiġġiet kollha. Nagħtu merba lis-sisters, l-Ekklesja li qegħdin magħna wkoll. Imbarhom. Imof snar tajjeb, grazzi, grazzi lilkom. Mela s-sorijiet tagħna illi wkoll jinsabu f'dan il-festival. U hekk kun nagħtuhom merba. Hemmhuma. Mela, ħanibda mis-sisters. Ħudu l-mic. Irnexxielkom iż-żewġu l-imħabba max-xogħol enormi li tagħmlu mat-tfal, il-mużika. Hekk kif intom sejrin fir-rehearsals u għajdu l-verità. Hekk eċitati naqra. Eċitati għaliex it-tfal mingħajr ma rridu aħna. Tant huma eċitati li qed għajmu fihna entużjażmu kbir, ħin kollu jikkantaw, sister ħan kantalek is-song. Ħan kantal ara kif ma fajn. U jgħidulna pereżempju jiena ħankun ta' parsi sister Rita u jiena ħankun ta' parsi sister Michela. Insomma, imma bej xogħol, rehearsals u intervisti u hekk u toħtan nifs propjament. Nixtieq kull waħda u waħda minnkom issemmu mala esperjenza illi jiena naf li intom tagħmlu rwol ta' ġenituri. Tkunu qegħdin hemmhekk għat-tfal u nixtieq illi hekk ittuna esperjenza li tibqa' u tibqa' ġurruha magħkom, tibqa' markata f'moħħkom x'inhi. X'tgħidilna sor? Għandek xi esperjenza Rita partikolari? Sor Rita, għidilna. Sempliċement li l-għajnejn jitkellmu ta' tfal iż-żgħar li nkun magħhom jien daw ta' sentejn għajnejhom biss anke l-mossi tagħhom qed jgħaddulek kontinwament qed jgħaddulek messaġġ u inti ma tistax ma tirreaġixxix għal dak il-messaġġ. Ovvjament sa tħobbhom għal dak li huma u sa tipprova tihom verament dak li jisħoq ilhom mhux hekk. Xi esperjenza hekk? Bħalissa riċenti fuq il-Eurovision hawn ġifieri, kif jarawni speċjalment kun naqra maġġa hekk jiwa stenna sih ħankantaw ilek u jibdew ikantaw bispeċi. Idaħluk fija. Idaħluk, ma tistax tinsa li ħadu sehem max tnejlek il-kol. L-iktar ħaġa naħseb li nġor miegħi hija il-fatt li t-tfal ta' spiss jiġu jgħidulek u jgħidulek inħobbok. Ġifieri dak li qed nagħmlu magħhom. Qed jiġi apprezzat ħafna minnhom. Hija kelma qasira ma nimmaġina tfisser enormi tagħlikom. Eżatt, jiena ħanajt fatt żgħir li xi ħadd mit-tfal tagħna qal aħna hux ir-rafdaj minn sister u intom tippolixjawna ħalli tgħinuna biex fil-ħajja tagħna nagħmlu suċċess. Ċertu diskors ma timmaġinax hux. Jiena li xtieq minn għandkom issa fuq not iktar hekk iktar umoristika, nixtieq nkun naf li mija l-iktar soru l-iktar sister kwita minnkom u li mija l-aktar fuq tagħha. Minn ħajwa ġibni. L-iktar kwita, ma nafx jien. Hawn kwieti minna niddubitajja. L-iktar waħda. Il-madre naħseb. Il-madre l-iktar kwieta. Il-madre l-iktar kwieta. Mhux għal-ġaġa, ma naħseb l-iktar waħda fuq ruħa. Sister Michela. Sister Michela m'għandix dubju għattu għajntom. Kont għal għajdajina. Le, fuq ruħa x'titħolek anke x'inġi ta' hawnhekk tagħna l-kulħadd hekk vera Halloween. U ikolli nsaqsikom tixtiequ tirfuħ il-Malta Eurovision? Tixtiequ tkunu rebbi ħalli li tirrappreżentawna fl-Awstrija? Naħseb jekk nistgħu nagħmlu ġieti iva nixtiequ. Sor Michela, jdi. Jiena, thank you. Jiena x-xewqa tiegħi hija waħda li il-poplu Malti l-ewwel għax aħna Maltin ikollhom aktar
awareness, kif tajda awareness bl-Inglis najdu, ta' dak li aħna ix-xogħol tagħna x'inhu u ta' dak kollu li jgħaddu minnu t-tfal tagħna għaliex kultant tisma' kummenti li jweġġawk u hekk inkun nixtieq li l-poplu kollu jifhem li t-tfal li jiġu għandna mhux għax tfal żvinturati imma għax il-mulej għandu pjan ieħor għalihom. Mhux ġifieri il-mulej għal kulħadd għandu pjan, għat-tfal li jiġu għandna għandu pjan partikolari. Dik ix-xewqa tiegħi iktar milli nirbaħ. Jiena nkun diġà rbaħt ħafna jekk nirbaħ din, ġifieri dan il-messaġġ. Tħossu komissar li sirtu hekk VIPs ta' Malta għaliex jiwaqfukom u hekk in-nies. Titħasor Mikela, sirtu personalitajiet, kulħadd sisters, kulħadd isemmihom. Titħaqqu speċi ta' prezza n-nies. Xejdulkom in-nies. Aja sister! Xejdulkom. Darba kien hemm waħda mara kont da fil-karozza u mill-karozza l-oħra tatdaqqal taħdejha u tnejlek ara dik is-sur u dik li ħadd kanta. Ġifieri hekk sejrin. Jarfuku, ovvijament. Mux jekk is-sigik sisters, su għajdinna madri. Fil-verità, imma tant għandna ċans li jitlaqna rrasna, x'aħna tant ikollna xogħol li għaddej minn ħaġa l-ora, ħina rehearsi l-ora jitlaqna kollox ħina rehearsi. Ma ndix għax dil biċċa xogħol intom mara fis-sens diġà kellkom l-impenjitakom bħal kultanti oħra, ma tħaltu f'din ir-rwol, ara x'iktar xogħol u fiex tħaltu tipo. Ħafna ħafna. Mela, ħandur fuq li jgħuna, inti kantanta ġdida fil-Malta Eurovision, però f'din il-kanzunetta provajt tidħol darb'oħra. Tlet darbiet. U kważi dejjem tasal ma' dis-sena wasalt. U kif tħossek li parti mill-finalisti? Ħafna. Qed nħares li l-esperjenza ħafna b'mod pożittiv u s'issa rajt se qed niħendi għal ħaġa. Inti għandek studio id-dar u smajt li taħdem ħafna fil-mużika. Ija. Taspira tkun full-timer ukoll fuq il-mużika għaluli. Mhux eżatt, full-timer fuq mużika u tfal. Nixtieq l-ikbar aspirazzjoni tiegħi hija li niftaħ skola li fiha tfal jital tkun child care imma fl-istess ħin minn żgħar jitgħallmu l-mużika. Ċeħlew. Forsi nassoċjawkom ara ma' s-sorijiet, tara fuq siftek noħorġu din l-idea. X'taħseb? Sister Mikela, namluwa. Naħdmu flimkien, ejja, namluwa, jowna, namluwa. U fil-fatt hemmhekk għadek għandna lil Karen li wara s-suċċess kbir li kellha Karen bil-kanzunetta jien ma naħdimx tal-Lena tal-Poplu li issa wara jien ma naħdimx għal Eurovision Karen. Hekk inti apparti li inti kantanta taħdem ukoll bħala make-up artist. Iva. Iva, għal-makeup hija passjoni tiegħi, ġifieri apparti l-arti u l-kant, il-makeup hija xi ħaġa li vera noħu gost nagħmel mhux bħala xogħol biss, ġifieri noħu gost. Għal-kant Karen De Battista u għal-makeup bħal-artista smajt li tuża Karen Sanderson. Iva. Għalfejn? Irid li jkunu żewġ affarijiet separati, ġifieri vera hemm link, ġifieri xi makeup tista' jkollok nies ġifiri fuq il-palk, nis, kollom xie okkazjoni, ma rrit li tkun separata xorta. Fimte. Ġifiri, mandon xie asmut nejfim. Jassoċjawk mill-makeup għal-kant. Karen għal-kant, Karen Sanderson għal-makeup. Ok, mela, aħna, forse kontu ma naqabel li għamilna, għabadna, diddin għamlu għastana l-ohra, għabadna krup da' dizinjaturi lokali. Illi daw, semmajn ilkom il-kanzunetta ta'kom, bla dubju ankara u sisters, u assoċjawkom kiku u maċi libsukom. Issa, tutajdu n intom mekkux ħad libsu ek jew le. Ovvijament, na fil-libsa ta' sorti tip emmek fil-kas ta'kom, pero daw ġitom l-idea illi kiku l-sisters il-libsuwom bi-stil differenti. Preparati? Naraw għet jitqo. Ħanaraw għablu xew li, ħanaraw d-dizijaturi ta'la kiku kif il-libsukom. Mikela, hu l-mikrofon, sal Mikela. Kollox il-leq-leq. Kollox il-leq-leq. Ridna najdu li assoċjawkom kollox il-leq, però mlukom il-qalb fin-nofs. Xieħle. Li tissinifika magħkom. Thank you, ma tantx kellna ċans narawh sew, imma insomma. Merġurulhom, ħa narawhom sew, ħalli jaraw jerġgħu jaraw fis-sorijiet kollha ir-ritratt hemm mara. Oh, Ġesù. Li xorta. L-qalb. Li xorta qegħdin eħeb bil-kmara, bil-kappur. Nirringrazzjom, ta'. Grazzi minn qalbi. Però ħatkunu hekk jew? Le, grazzi, grazzi. Hekk ħad tibqgħu kif intom. Bla dubju. Bla dubju. Żvelajna l-istorija. Imma xorta nirringrazzjaw id-diżinjaturi ta'kom.
tal-ispirtu sabi. Tajjeb, mela, ħana raw issa li jowna jekk qataw xew li kif ħadd ilbes jowna viċin jew le? Le, mhux il-bot ħafna, imma mhijiex l-istila żatt. Hemmhekk rajna fil-fatt l-Alicia Keys u lil-Karin De Battista għalulna daw id-diżinjaturi li tmur fuq dak l-istil tal-ibs. Hemmhekk qegħdin naraw fil-fatt lil-Jennifer Aniston kollha qablukom artisti kbar, eh? Hija xi ħaġa li s-soltu nilbes imma le differenti naqra għal dak li ħajkolli fuq il-palk dis-sena. Imma hija xi ħaġa li nilbes, jiġifieri kieku jkolli nilbes għadik mistennejt li nisax. Mela, għandna l-lucky charm ukoll fil-fatt ukoll għandna l-lucky charm kull wieħed waħda minnkom. Ħanibda mis-sorijiet x'lucky charm ġiftu. Kull microphone, Ester Michela. Aħna m'għandniex lucky charms bħala sorijiet Orsolini, ma nġorrux lucky charms biex l-użanza tagħna. Però nġorru ċ-ċurkett bis-salib jekk forsi tistgħu turuh. Iċ-ċurkett bis-salib fuqu huwa s-simbolu tar-rabta tagħna mal-arus tagħna Ġesu. Din hija l-lucky charm tagħna, nġorruha kullum kien. Grazzi. Thank you. Ok, jowna? Kull fejn imur inġorri s-santa tazzija u tan-nanna, imma għal Eurovision mhux possibbli, allura printi jgħid ritratt tazzija u ritratt tan-nanna fuq wara biex ikunu miegħi. Oh, mela ħana rawa sew fuq dik il-kamra, ħana rawa sew wara. Tajjeb, ekku. Mela, u Karin? Jiena għandi keychain li kien tajjeb persuna viċin tiegħi ħafna u nżomma miegħi ġifieri apparti kiċin deċidiet li ħanżomma dis-sena wkoll miegħi backstage ġifieri dis-sena għax naħseb li ġib lilha kull nżomm il-persuna miegħi ġifieri wkoll. Mela, jiena nirringrazzjakom awguri kollha kemm intom vera ħadd gost fil-kumpanija tagħkom, ħaniltaqgħu m'aktar kantanti dal-waqt, kull wieħed waħda minnkom ħantukom il-warda, grazzi l-Green Supplier ta' Bulmarad, grazzi l-Doris ukoll tal-warda u kif ukoll għandna l-gallettini Gustino għal kulħadd u anke għandna l-fwieħa mingħand Poland Waters the Perfumery.